Helwin, Helwin, issa. Issa għadna fil-fazi tal... Ta' naqa ek, emozjoni, ma' xmu tonar l-kaxxa. Inti tibżam minn xi ħaġa partikolari? Jien nibżam il-ġrieden. M'għandekx ġurien. Mela, għandek il-kaxxa. Tajjeb. Iftaħ il-kaxxa. Lallu. Dawk huma ritratti li m'għandekx bħalhom. Vera. Naħseb qasqat, naħseb rari rajtom dar ritratti. Ħana rawa maħna wkoll. Ċilu minu da? Daw jina uħti. Dak kont ħadd foto shoot wara l-proġett u jiena minn jaf li tkun żgħira speċjalment ritratti ma kontx inħobbhom. U kont nagħmel kuraġġ b'oħti kienet tiddaħħal l-oħti fir-ritratti biex nieħu ritratti tiegħi. Dan man-nannu u l-kuġini u l-kuġini tiegħi nikkunsidrhom bħala ħuti, ġifier trabbejna flimkien, dejjem flimkien. U dan wieħed mill-episodji fejn kull darba li nqata' kejk id-dar irid tkun hemm kulħadd jaqta' flimkien. Xi ħlew. Vera xi ħaġa li konna nagħmlu. Dal-karnival, dal-ewwel kustum li kelli kont maskot ta' kumpanija tal-karnival niftakar. Jiena trabbejt fil-karnival, karnival prattikament huwa ħajti u dejjem niftakarni sena wara sena nilbes il-kustumi li ommi kienet tilbes pereżempju biex meta jisfnu pereżempju. Allura kienet xi ħaġa li għadni salum il-ġurnata I look forward to, ħafna. Dawn huma żewġ persuni jiena niddeq nemozjona ruħi. In-nanna u n-nannu. In-nanna kienet persuna importanti ħafna f'ħajti. Kienet l-ikbar kritika tiegħi, tikkritikani b'mod kostruttiv ħafna u kienet tkun kull imkien kull performance li kien ikolli. U nista' ngħid illi mħabba lejn il-mużika lejn il-kant, kienet hi l-persuna li tagħtili, jiġifieri kienet dejjem hemm. Ngħaddu naqra ritratti li jmiss, ħalli dawru s-suġġett. Da jiena u l-kuġin tiegħi Marley huwa se niżar minni. Jiena hija m'għandix, għandi oħti, ma dan għalija huwa kkunsidrat bħala hija. Nagħmlu kollox flimkien, konna żgħar għadna salum il-ġurnata vera close. U salum il-ġurnata du jgħid li kemm jinbosi. Jiġifieri llum huwa raġel miż-żewweġ u għadu jgħid li kemm ngħidlu affarijiet. Naraw xi niktar. Għandha ritratt ieħor hawn. Ekku, hemmhekk jiena u l-kuġin tiegħi Marley u n-nanniet. Ana dejjem trabbejna għand in-nanna, ġifierina ħajti, dejjem nafa għand in-nanni, ġifier dak li għandi llum apparti l-ommu l-missieri kienu huma li tawuli kollox. Hawnhekk fil-ġudo. Il-ġudo. Ejwa. Aħna fil-ġudo u fil-familja, ġifieri kienet taw ċaġa awtomatika li nannu huwa l-fundatur tal-ġudo f'Malta, allura hija xi ħaġa li b'mod awtomatiku tmur tagħmel. Hawnhekk meta ħadd sem f'competition kont għadni kemm ġibt il-yellow belt. L-ewwel grading tiegħi kien. Għara xi ħlew. Il-baħar hawn jisu l-banki. Hemm hekk qegħdin għawdex il-monti tar-rabat da, dar ritratt għadni niftakru. Hemmhekk mal-kuġini tiegħi ġejdu Marley, aħna dejjem da trio konna nkunu qabel ma twieldu mbagħad il-pija tal-kuġini. Dejjem flimkien u din kienet premura importanti li l-ewwel jiena jiġifieri kif twilidna kienet xi ħaġa li biex inpoġġu used to make it a point biex ma niġġildux. Okej, ritratt ieħor. Da man-nannu, da l-ewwel darba laqgħet Flower Girl. Da vera ritratt sabiħ. Hawnhekk kont vera mhux imdejqa ma ta' tifla ta' tliet snin li kont ma kienx ħaġa li taf kif rid tinneħħi l-libsa u hekk u dan kien il-persuna li f'dan it-tieġ. Ma kontx tħobb l-immaġinarju. Ara, infatti r-ritratti kollha ta' Flower Girl qatt ma tefathom fi frame ma xkollha. Dak ġo tieġ partikolari. Ġo tieġ partikolari nannu għamel tieġ sħiħ jippruva jdaħħaqni u żomni allegra kemm jista' jkun. Ħanini. Għandi da partikolari tal-libsa dak hemm moħel. Oh, wis. Da xi tagħmilit u hekk li huma. Nanna kienet għadha kemm ġejja mill-Ingilterra u kienet xratti dan il-kot. U l-mami
Libset li dan il-kod biex tuħri fu ritrat biħ. Dak il-teddyber ma dux jeżist, il-handbag fit wara ma jeżist iġizziet, u dak il-kod ma nafx kemm il-ġenerazzjoni ta' kuġini meċ. Baqajn tlibet, ok, naddu għal-ritrat li jmiss u l-axar biħet umbat. Dal kuġini kolla, ritrat li vera nos, għana kull fejkon namorru kemm jista' jkun, familja hobbu ħafna ritratti u l-video zaħna. Da, jina n-nawinna n-numma l-pilastru, ġiviri L-lum nanna ma dixmana, ma grazzi għal dak li ħadmet għalih, nintaqaw għana daily basis, nintaqaw kull ġimma, ġiviri, għadna b'sens ta' familja, grazzi għal daw iż-żewġ personi. Dawn innanniet minn ħadd għad-dedi, kelli xorti wkoll ingawdihom ħafna, nannu ftit inqas, imma daw kellhom imħabba kbira lejn dak kollu jubelti. U dak naħseb għaddew għalili, ħafna ħafna ħafna. Kemm nifmek għax jiena tnejn il-belti għaj, kemm minnaħu kemm minn oħra. Naħseb il-imħabba li għandi għal-belt illum huwa waħda mill-fatturi hija bis-saħħa tagħhom jiena nannu kien iffissat fuq it-tim tal-belt, iffissat fuq San Paul, fuq San Domingo, ġifieri ku daba kien nittolq ngħidli jgħidli viva San Domingo forsa Valletta City. Ġifieri l-imħabba li għandi llum il-ġurnata għall-belt naħseb ġibta minn għandhom. Dawk ir-ritratti huma tiegħek. Illallu, eh. Grazzi lil dik il-person li tatomna fil-verità, ħatozzom. Grazzi. Aħna saqsejna wkoll persuna li tammiraw. Ok. U inti hemm persuna partikolari fil-verità ħafna min-nies jammiraw ukoll. Imma din persuna x'taq qed tgħidlek ukoll grazzi talli inti wkoll tammiraw tax-xogħol li tagħmel ukoll. Naraw. Semmilkom Rajnu Ġaġban. Kif ukoll ħabiba tiegħi hemm. Amber jirin narafuwa. Dalla ħar snin, ironikament. Amber jirra segwina fil-perkors taħna. Mill-ewel għajt bakit challenge li għamilna. Ġewa taħġ bi s-sis n-nilu kienet. Wahda għamil dawk l-ewel followers. Li ġietu ta' fazil bar minn tal-ma fuq raz. U baħt t-follow jana u tejna. Tull daż minn kollu, Amber u koll. Jewa għadam il-protagonisti tal. Kunċerti versi tal-Amber and Friends. U lej l-les li tal-lajna ġo pjazza. San George fisni li għaddejn u kitafu kienu popolari ħafna. Amber ukoll kienet protagonista. Waqt il-kampanja 926 to finish. Little Lina ġbirta mondjal. Dar bjornu bil-performance. Taħħa saħret u ovvjament lil. Lil-lu faħas portaturi li kienu t-segu. Il-program ġbirta fondi minna unek. Kull mandi ċenajt il-Amber u għagrazzi. Gbira minna qalbi tal-lajnuna. Id-dijem uffritilna minna għajr. Lebda interess u dejjem. Ġiet palba b'volontà kbira. Tgħinu tissapporti għall-kawża tagħna minn hawn. Alla grazzi ħafna Amber u nħobbok. Tal-ġid kollu li għamilt miegħi u mamijiet ta' pazjenti li kellhom bżonn għajnuna tagħna. Grazzi ħafna u sellmilkom. Bjorn huwa persuna speċjali għax mhux faċli jkollok. Ekku, grazzi Bjorn. Sellu għall-Marija wkoll. U napprezzaw ħafna dak il-messaġġ ukoll f'isem Amber u f'isem it-tim tagħna wkoll. Mela, ħanqilbu l-folja. Hekk dan sibtek ittaraw minn ħaġa l-oħra ma kollox importanti fil-ħajja. Din hija l-ħajja tagħna wara kollox nemmozzjonaw nitqu, però aħna ġew nitqu. Minn ftit ieħor. Għandna l-logħba kollok xeni tiftakruha, għandna żewġ films klassiċi mill-ġdid illum illi kollhom jagħmlu d-dubbing tagħhom proprju il-mistinni li għandi magħna llum. Dan kollu dalwatt. Ew għandna sorpriża lil Ron. Well, Jackie, that what?